L-Oppożizzjoni Nazzjonalista trid li l-prezz tal-petrol u d-diesel jitraħħas b'mod sostanzjali u b'mod immedjat biex ikun jirrifletti l-prezzijiet internazzjonali li raħsu b'mod qawwi. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil f'intervista li saret mill-ġurnalist Mario Frando u li xandret fuq Net Television. Waqt l-intervista Simon Busuttil qal il-prezzijiet f'Malta għadhom fost l-aktar għoljien minn kien roħs ta' 4 ċenteżmi mill-gvern. Jekk il-prezz taż-żejt internazzjonali naqas, u jekk il-petrol u diesel naqas kullum kien, inkluż fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, għandu jonqos sew anki f'pajjiżna. Fil-mozzjoni li se tkun diskussa tnejn fil-Parlament, l-Oppożizzjoni se tkun qed titlob il-Gvern li jraħħas il-petrol u diesel b'mod sinifikanti u immedjat. Maħniex se nċabċbu lill-Gvern tal-li naqsu bi ftit ċenteżmi, irridu li l-Gvern inaqsu biex iġibu għall-istess livelli illi qiegħed f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Waqt l-intervista ġiet diskussa wkoll il-kwistjoni tal-Monti, bil-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li llum sirna nafu għaliex Joseph Muscat ħadd deċiżjoni li jċaqlaq Monti għal triq l-ordinanza. Joseph Muscat ftiem minn wara dar kulħadd qabel l-elezzjoni ġenerali illi jieħu lill-bejjija tal-Monti hemm jekk jivvutawlu. Jiġifieri, bejn il-kultura tagħna u x-xiri tal-voti, il-poter u li jirbaħ l-elezzjoni, Joseph Muscat għażel il-voti fuq il-kultura tagħna. Partit Nazzjonalista ma jaqbilx ma dan iċ-ċaqliq. Aħna ma naqblux illi il-Monti imur fit-triq l-ordinanza, dan huwa żball u qed ninsistu mal-Gvern biex ma jagħmilx dan l-iżball. Dwar id-deċiżjoni tal-Qorti li l-Partit Nazzjonalista jingħata żewġ siġijiet fil-Parlament, Simon Busuttil qal li saret ġustizzja filwaqt li qal li l-Gvern m'għandux ikaxkar saqajh b'appell fil-Qorti kif għamel fl-aħħar sentejn. U minflok ma issa il-Gvern u l-Prim Ministru li suppost jemmen fid-demokrazija jagħti eżempju u jgħid mela ħamba xi għad-deċiżjoni tal-Qorti. Ħalli ma nżommx il-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni b'żewġ siġġijiet inġustament anqas għal aktar żmien le. Minflok qal ser jappella biex ikompli itawwal. Tem jgħid li l-Oppożizzjoni se tkompli tkun attiva biex kif għamlet fl-aħħar sentejn tkompli tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies.